Terz inkomplu fil-Vanġelu skont Mattew, Ġesu għadu kif waqqaf l-Ewkaristija u wkoll ħabbar li d-dixxipli kellhom jabbandunawh, imbagħad inkomplu naqraw hekk. Imbagħad Ġesu ġie magħhom f'post imsejjaħ il-Getsemani. U qal id-dixxipli: poġġu hawn fil-waqt li jiena mmur hemmhekk nitlob. U ħamiegħu il-Pietru u l-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jitnikked u jitemmem. Imbagħad qalilhom: ruħi hija mnikta wisq. Imqara l-mewt. Ibqgħu hawn u għassu miegħi. U mar ftit il-qudiem u nxteħed għal wiċċu jitlob u jgħid: Missieri, jekk kienu possibbli, ħadd għaddi minn qudiemi dit-tazza. Madankollu mhux kif irrid jien, imma kif trid int. U ġie lejn id-dixxipli u sabhom reqdin u qal il-Pietru: hekk allura ma flaħtux tassu miegħi sija waħda. Ibqgħu ħassu u tolbu sabiex ma titlux fit-tiġrib. L-ispirtu jrid, ma l-ġisem dgħajef. Reġa' mara t-tieni darba u talab bil-qal: Missieri, jekk din ma tistax tgħaddi mingħajr ma nixrobha, ħassir ir-rieda tiegħek. U kif reġa' ġie sabhom reqdin għax għajnejhom kienu mtaqlin. Reġa' ħallihom u mar talab għat-tielet darba billi reġa' qal l-istess kliem. Imbagħad ġie lejn id-dixxiplu qalilhom: orqdu u strieħu aktar tard. Araw, orbot is-sija. U bin il-bniedem huwa tradut fid-dejn il-medinbin. Qumu, ejja morru, ara, orrob it-traditur tiegħi. William Shakespeare kiteb dram jismu Henry V. Dram sabiħ illi ipenġi lil dan is-sultan famuż tal-Ingilterra illi niżel bil-armata tiegħu għal battalja importanti, il-battalja ta' Agincourt. U lejlet il-battalja is-sultan jilbes il-bis normali u jitħallat man-nies biex isir jaf minn xi huma għaddejjin, il-ħsibijiet tagħhom, l-ansjetajiet tagħhom, il-biżgħat tagħhom lejlet it-taqbida. U b'mod aktar profond Siedna Ġesu wkoll niżel smewwiet u għamilha magħna biex jerfa' fuq innifsu il-tagħbija u d-debbolizza tagħna. Hawnhekk f'dan l-episodju meta Ġesu kien jaf li issa waslet is-sija tiegħu. Ġesu ġie fid-dinja biex jagħmel kapulavur wieħed kbir. Biex Alla jkun kapaċi jaf lilna d-nubietna u jagħmilna werrieta tiegħu. Però mhux kapriċċ. Il-ġustizzja riedet issir u Ġesu kien lest illi sal-aħħar nett avolja issa qed iħossu fid-del tas-salib. Għadu mhux qed jerfgħu, għadu mhux imsallaq miegħu, imma d-del tas-salib beda jħossu. U allura naraw il-Ġesu b'impenn li jkun kapaċi jgħid ħassir ir-rieda tiegħek. Dik li aħna ma konniex il-kol kemm aħna l-umanità kollha ma kienx kapaċi tgħidlu lill-Alla ħassir ir-rieda tiegħek fajti. Ġesu l-uniku wieħed illi b'sottomissjoni sabiħa hawnhekk qiegħed jissara fit-talb ma' Alla missieru u anke jissuġġerixxi jekk hu possibbli illi ma nixrobix dit-tazza tal-ġudizzju tal-għadab tiegħek. Ma kien jaf li le. Għax għalhekk ġie għal dis-sija. U allura Ġesu bħal kieku qal mela tajjeb nixroba. Lest nixroba il għaliex jekk il-bnedmin isalvaw wieħed metodu wieħed biss biex isalvaw bija nnifsi. Kif xandru Ġwan il-Battista fil-bidu meta qal araw il-ħaruf tal-Alla dan u jneħħi d-dnub tad-dinja. Kull persuna li finalment se tkun salvata, ħatkun salvata bl-ubbidjenza perfetta u sabiħa ta' Siedna Ġesu. U hawnhekk f'dan il-passaġġ infatti li qrajtilkom hawnhekk nitalmu dwar it-talb, l-importanza vitali tat-talb, is-sottomissjoni tat-talb u wassalna s-sottomissjoni li aħna volontarjament tkunu suġġetti għar-rieda tal-Alla
u nippreferu lila aktarx milli rrida stinata tagħna u wkoll nitalmu illi nimxu b'fiduċja fir-rieda tal-Alla għalkemm dik il-fiduċja tiswilna. Tiswilna ħafna. Il-Getsemani huwa l-prova l-kbira tal-Alla illi d-tbatija fir-rieda tal-Alla dejjem twassal għall-glorja. Dejjem. Aħna forsi nkunu għaddejjem minnha u ma nifhmux. U forsi nirrebellaw u forsi naqtaw jisna. Imma kif qal l-Apostlu Pietru, dawk li batu skont ir-rieda tal-Alla għandhom jikkommettu l-erwieħ tagħhom fidejn ħalliq fidil. U jkomplu jagħmlu t-tajjeb. U Ġesu dakna għadda jagħmel it-tajjeb, ifejja, jgħallem, iservi lin-nies u baqa' jagħmel it-tajjeb sal-aħħar. Sal-aħħar. Fada ruħu fidejn ħalliq fidil. L-aħħar sentenza illi lissen kienet missier fidejk jinnerħi ruħi u baxxa rasu u miet. U hawnhekk qed jibda iħoss il-peace ta' dieqa estrema illi nassigurakom maħniex kapaċi nibdew biex nifhmu minn xiex Ġesu kien għaddej dan il-ħin. Il-prospett ta' mewt illi kienet barranija għalih. Għaliex il-mewt hija l-ħlas ta' dnub, Ġesu ma kellux dnub. Ġesu s-sostitut tagħna kien se jieħu l-piena tal-mewt minn flokna. U allura dak il-prospett kif raħ qudiemu ir-ruħ tiegħu iddejqet, infatti l-tliet apostli miegħu qalilhom ruħi hija imnikta wisq imqara l-mewt. Luqa l-Evanġelista ieħor jgħidilna illi tant kien ansjus u mbezza illi saħansitra beda jaqa' taraq tad-demm. Naħseb it-tobba kapaċi jispjegaw x'ġara fil-każ tiegħu. Il-taqlib emozjonali li lin mill-fjama tagħna raġa' ngħid. Minħabba mhux biss minħabba tbatija fiżika imminenti. U il-metodu kif Ġesu kien ġustizzjat kien metodu makabru, metodu tal-waħx li jdendluk b'imsiemer ma'għuda sakemm ma tkunx kapaċi tieħu iżjed aktar nifs. Batija fiżika li kienet imminenti issa imma aktar minn hekk ħass it-toqol spiritwali li kellu jagħmel riparazzjoni għad-dnub, kellu jagħmel tpattija għad-dnub. Ġesu wasal biex isofri l-ekwivalenti tan-nies kollha, il-għad innumerabbli ta' nies mifdija għall-eternità, sofra minn flokhom bħalli kieku huma marru l-infern għall-eternità. Dik it-tbatija sofrija hu matul dawn il-ftit sigħat ma kienu sofferenza ta' binalla. Sofferenza allura ta' valur infinit, ta' valur illi attwalment Ġesu b'dik il-passjoni rebaħna lil nnifsu. Dak it-toqol spiritwali illi kellu jiffaċċja saħansitra separazzjoni mill-missier. Tiftakru għal-għajta, Eli lema sabaktani, Alla tiegħi. Għalfejn abbandona, żgur kien qiegħed iħoss id-dalma, l-orrur tal-ħażen tagħna, mobbi bih innifsu. Xi ħaġa li naħseb jiena m'għandix dubju l-aħjar li jpenġija kien Eżajja innifsu. Fil-profezija tiegħu meta qal hu kien miġruħ minħabba ħtijietna. Misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li biħanna sliem ma' Alla kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. Dik hija l-ispjegazzjoni perfetta tal-Vanġelu. Illi d-batijiet ta' Ġesu soffrihom minn flokna biex aħna infiqu spiritwalment. Bħal naċ aħna l-koll intlifna kulħadd sejla triqtu il-marmulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll.
Dan huwa il-Vanġelu illi qatt ma nisġbaw ngħiduh u nrepetuh u nxandruh u naqsmuh ma' ħadd ieħor. Għaliex nafu persważi li dan il-Vanġelu jagħmel id-differenza bejn infern u ġennu ġfiera. Il-Ġesu hawnhekk narġa' ngħid huwa konfrontat bil-waħx terribbli tat-tnub. Il-qajla nistgħu nimmaġinaw. Anke Spurgeon jgħid li l-akbar agonija tar-ruħ mhijiex il-biża' tal-mewt. Naqraw dwar nies martri li mietu għal Kristu u marru jkantaw għal-mewt. U ferħu illi Alla ħatar għalihom li jmutu xhieda ta' Kristu. Ma Ġesu narawh imbezza. Narawh illi qiegħed iħoss diġà il-toqol tat-tnub. Għaliex il-prezz għar-redenzjoni tagħna għall-fidwa tagħna huwa wieħed illi Alla biss seta' iħallsu. Imma la darba huwa l-bniedem li tineb, il-bniedem li taħallsu. Għalhekk għandna s-Salvatur tagħna li huwa Alla veru minn Alla veru, ma wkoll bniedem reali bħalna. Illi jħoss. U hawnhekk narawh imbellaħ, imbeżza, imriet kważi sal-punt tal-mewt. U dak biss il-bidu tal-sofferenza reali ta' Ġesu bħala bniedem li ħass u ġarrab kif kien wasal biex jidħol responsabbli għad-nubiet ta' niesu. Għad-nubiet ta' dawk illi l-missier ħataru taħ mill-eternità biex jirbaħhom għalih innifsu. Ġesu issa wasal biex jerfa' it-toqol insapportabbli tat-tnub. Għal dan passaġġ jurina l-umanità vera ta' Ġesu. Kultant tant nafsu u nenfasizzaw illi Ġesu huwa divin, illi ninsew li Ġesu kien bniedem bħalna. Illi kellu bżonn jiekol u jixrob u jistrieħ u jorqod imla bħalna. Saħansitra qudiem il-qabar tal-Lażru beka għax ħass, simpatizza mal-vistużi. L-umanità vera ta' Ġesu illi għalkemm huwa bla tnub iħoss il-firxa sħiħa tal-emozzjonijiet li aħna ngħaddu minnhom. Aħna kapaċi nifirħu. Kultant niddejqu, kultant nkunu sobjena, ħosbiena, qalbna sewda, beżana, ansjużi. U x'tgħid il-Bibja fuq hekk? Ebrej 4 vers 15 jgħidilna aħna m'għandniex sommu saċerdot li mhux kapaċi simpatizza ma' djufijietna. Wieħed imbiegħed, distakkat, le, u wieħed li tħallat magħna. Bħalma Henry V maru tħallat mal-armata tiegħu biex ikun jaf mhux jiġu għaddejjin. Kapaċi simpatizza mad-debolizzi tagħna. Ma għandna wieħed għandna sommu saċerdot li bħalna kien imġarrab f'kollox. Għadda bil-vistu, għadda mill-bisat, bil-frustrazzjonijiet, bil-disappunti, kif ngħaddu aħna l-koll. Differenza waħda kienet li Ġesu kien bla tnub. U allura kien kwalifikat biex jirrappreżentana quddiem il-missier. Lid-disċipli Ġesu għallilhom ruħi hija mnikta wis imqara l-mewt ibqgħu hawn u għassu miegħi. Din it-tristezza, id-dieqa ta' Ġesu tirrifletti l-gravità tat-tnub. Tiftakruh il-Bozo il-lansem għallu l-komplikazzjoni kollha fejn, tifhem. Ġesu kapaċi rispondina hawnhekk. Illi t-tnub huwa il-makabrità illi ma tagħmel sens fl-univers li ħalaq Alla, ma tagħmel sens. Hija ribellioni kontra dak li huwa tant twajjeb u ħaqqu kull riverenza u obbedjenza. Imma din hija l-kobor tal-missjoni ta' Ġesu Kristu, missjoni ridentiva, missjoni li bit-tixrid ta' demmu kellu jirbaħna għal Alla. U jintroduċina f'saltna li ma tintemm qatt
it-toqol tas-soba tiegħu, tal-malinkonija tiegħu, nibdew nifhmuha meta narfu li Ġesu kien wasal biex attwalment u realment iġor fuq innifsu t-toqol tal-ħtija u tal-kundanna ta' dawk kollha li kellhom ikunu salvati bih. Kien imżeblaħ jgħidilna Eżajja u miċħud mill-bnedmin bniedem ta' dbatija mitħla tal-uġieħ. Mitħla tal-uġieħ. Tassew refa l-mar tagħna u tabba bluġieħ tagħna. U aħna ħsibnieh mill-qut midrub minn Alla u miljat. Tiftakru fil-Kalvar kif in-nies bdew jirredikulawh u jgħajruh u nżel mis-salib u nemmnu fik. Ma Ġesu kien miġruħ minħabba l-ħtijiet tagħna. Meta tiffaċċja provi kbar ġor it-toqol tiegħek quddiem Alla. Kif għamel Ġesu bit-talb tiegħu. Ġesu jurina li anke fid-disperazzjoni nistgħu nsibu konsolazzjoni fil-komunjoni tagħna mal-Missier. Illi Alla lest li jagħtina widen u jħaddanna miegħu. Salm 34 jgħidilna l-mulejwa qrib dawk b'qalbhom maqsuma. Min hu qalbu maqsum ma jħossx lill-Alla qrib tiegħu. Ma jħoss. Ma l-Bibja tafferma u taċċertana li jekk hu l-mulejwa qrib dawk b'qalbu maqsuma u jsalva l dawk imtaqla fir-ruħ. F'din l-episodju fil-Ġesu fil-Getsemani, allora naraw it-taqtija, is-serrija hemm battalja għaddejja f'Ġesu, f'moħħu u f'qalbu, għas-sottomissjoni. Issa, iżjed mill-drabi l-oħra kollha hemm bżonn illi affaċċjat bis-salib jibqa' obbedjenti sal-mewt. Jibqa' obbedjenti. Vers 39 jgħidilna mar ftit il-qudiem jixteħed għal wiċċu jitlob jgħid Missier jekk hu possibbli ħatgħaddi minn qudiemi dit-tazza. Madankollu mhux kif irrid jien, imma kif trid int. Imbagħad ikompli jgħid Missier jekk din ma tistax tgħaddi mingħajr ma nixrobha, ħassir ir-rieda tiegħek. Imbagħad finalment jgħid mar u talab għat-tielet darba billi tenna irrepeta l-istess kliem. Id-determinazzjoni ta' Ġesu narawha tiżdied fl-intensità tagħha, fil-fervur tagħha. Ġesu bħala bniedem tkexkex mill-prospett tal-mewt. Kulħadd ħaqqu jmut, ma Ġesu ma kienx ħaqqu jmut. U allura tkexkex. Ma kien lest jesprimi l-preferenza tiegħu, jekk jista' jkun jekk hu possibbli. Dik il-preferenza tiegħu bħala bniedem. Imma quddiem l-orrur tal-korla tal-Alla, għax Alla bir-raġun u ġustament jgħadab u jinkorla kontra d-dnub għax dik hija ribellioni kontrih. Ġesu jesprimi x-xewqa umana biex jevita tbatija. Imma malaj jinduna ma stax. Għax jekk hu jevita, allura il-bnedmin kif ħajsalvaw? Impossibbli. Impossibbli. Il-qawwa tas-Salvatur fil-mument l-aktar dgħajef tiegħu żgurat is-salvazzjoni tagħna għal dejjem. Hawnhekk illi Ġesu daħal fil-prova. Iva jew le? Semmur għall-passjoni jew naħrab, imur nistaħba. Il-qawwa tas-Salvatur fil-mument l-aktar dgħajef tiegħu żgurat is-salvazzjoni tagħna għal dejjem. Ġesu jisemmi it-tazza illi hija simbolu tal-rabja u tal-ġudizzju tagħna. Tissemma sikwit fil-Bibja fit-Testament il-Qadim Eżajja wkoll isemmija fejn jgħid illi jgħid stembaħ qumu Ġerusalem int li xrobt minit il-mulej it-tazza tar-rabja tiegħu, il-kalċi tal-mejt int xrobtu sal-qiegħ meta Alla ddixxiplinhom. U kellu jkastighom minħabba il-diżubbidjenza tagħhom. Issa Ġesu lest li jwettaq fidwa kosmika. Fidwa għal maħturin kollha tal-Alla, għall-univers kollu.
Ġesu volontarjament lest jixrob it-tazza għan-nom tal-midinbin biex jissodisfa il-ġustizzja ta' Alla. Alla ma jistax ma jkunx ġust, vera u le? Ma jistawx nimmaġinaw Alla illi huwa kapriċċjuż u l-ħażen isejjaħlu tajjeb u t-tajb isejjaħlu ħażen. Le. Alla huwa ġust u kif ngħidu fil-kredu Ġesu ġej biex jippremja t-tajbin u jikkastiga ħażiena. U Ġesu jagħmilna tajbin. Jagħmilna tajbin bil-fidwa tiegħu billi jiġġustifikana quddiem Alla. Xi ħaġa li Pawlu jispjega fir-Rumani kapitlu 3 u vers 25 fejn jgħid hekk ara. Jgħid illi Alla ippreżenta lil Ġesu pubblikament bħala propizzjazzjoni b'demmu. Ġifieri il-rabja ta' Alla kif taħkiet minn fuqna? Bis-sakrifiċċju ta' Kristu. U dik il-propizzjazzjoni hija milquha permezz tal-fidi. Kif se tiswieli billi jiena nemmen, billi jiena nħares lejn Ġesu u narah bħala t-tama tiegħi. Għamel dan bħala turija tal-ġustizzja tiegħu minħabba t-tħollija tad-dubiet li saru qabel fis-saportu tal-Alla. Ġifieri qabel ma twieled Ġesu, in-nies kollha salvaw għaliex Alla kien jaf li ibnu stess kien se jagħmel patti għalihom. Ma wkoll għat-turija tal-ġustizzja tiegħu fi żmien preżenti ħalli jkun ġust u jiġġustifika lil min għandu fidi f'Ġesu. Daqshekk tiswa il-mewt ta' Ġesu. Li Alla jibqa' ġust u fl-istess ħin jiġġustifika jew jiddikjarana ġusti braħtija minħabba is-sakrifiċċju ta' Kristu. Ġesu fuq is-salib refa il-ħtijiet tagħna. U għalhekk huwa orrifikat hawnhekk quddiem dal-prospett li jissapporti l-għadab tal-missier minħabba dnubna. L-għada infatti Ġesu kellu jidħol responsabbli għad-dnubiet ta' nisu. L-għada. Litra l-Ebrej tgħidilna il-Kristu offru darba biex jerfa' dnubiet ta' ħafna, għad jidher għat-tieni darba mhux biex jitratta ma' dnub imma s-salvazzjoni ta' dawk li qed jistennew bil-ħeġġa. Ġesu der darba billi wettaq fidwa effettiva. Bija bil-mewt jew fuq is-salib Alla realment u attwalment jagħtina l-maħfra tiegħu. U se jidher għat-tieni darba għas-salvazzjoni ta' dawk li qed jistennewh bil-ħerq, ta' dawk li poġġew it-tama tagħhom fih. Kif tgħid l-Iskrittura dawk illi jittamaw fih żgur ma jkunux diżappuntati. Żgur ma jkunux imrexa. L-għada Ġesu kien se jesperjenza rabja divina tal-missier illi mill-eternità kellu ħbiberija, komunjoni perfetta mal-missier u l-Ispiritu Santu u issa kien ħajjesperjenza din biex għadwek il-firda minn mal-missier maħabba fina. Pawlu f'sentenza famuża tiegħu jgħid illi Alla lil dak li ma kienx jaf dnub għamlu dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Ġesu l-perfett ħafu u l-ħmieġ u l-ħama u t-tajn morali tagħna biex il-libsna l-libsa l-bajda tal-ġustizzja tiegħu. Dakin il-prezz imħallas minħabba dnub u Ġesu ħallsu kompletament. Ħallsu kompletament. Kif trid int qallu l-missier? Kif trid int? Għaliex darba li d-dixxipli qalilhom, id-dixxipli qalulu ma'allem kull, ġibnielek l-ikel. Ġesu qallhom intom jiena għandi ikel li intom ma tafux bih. Xi ħadd ġablu l-ikel, qallhom l-ikel tiegħi. Huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieri. Nagħmel ir-rieda dak il-batni. U ntemm ix-xogħol li tagħni. Wow! X'mentalità differenti minn tagħna. X'mentalità differenti. Li aħna xi jasal ħin l-ikel għal ħares ma nsibux l-ikel fuq il-mejda, vera? Ġesu l-għaxqa tiegħu kienet li jagħmel ir-rieda ta' missieru. Kontinwament, kostantament, f'kull ħin, f'kull post, f'kull ċirkostanza. Fit-talba tiegħu l-missier fl-aħħar nett jgħidlu missier jiena inqaddes lil nnifsi biex dawn id-dixxipli tiegħi ukoll nkunu imqazza fil-verità. Ġesu konsagra lil nnifsu kien lest li jkun iva dak il-ħaruf reali. Kemm inqatlu ħrief fit-tempju, kemm inqatlu bejja fit-tempju.
u baqgħu jinqatlu il għaliex ma kienx hemm maħfra. Ma Ġesu ġabilna l-maħfra. Ġabilna u tajjilna. Ġesu isalva il-midinbin billi sottometta ruħu għar-rieda tal-Alla xi ħaġa li aħna ma għamilniex. Aħna ma obdejniex lill-Alla. Ma Ġesu obdieħ u obdieħ sal-aħħar. Litra l-Ebrej kapitlu 10 Ġesu jgħid sakrifiċċju offerta ma xtaqx imma ġisem ippreparajt li. Għalhekk twilet mill-Verġni Marija biex ikun se jitħallat magħna. Debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma kinux jogħġbuk, imbagħad qed ara ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek Alla. Dik kienet il-lan speċifiku ta' Ġesu. Fejn fallejna aħna kollha kemm aħna, Ġesu jiġi biex jagħmel ir-rieda ta' Alla. L-ewwel jgħid sakrifiċċju offertu debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma xtaqx u laqas kienu jogħġbuk. Imbagħad żied jgħid ara ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. U għalhekk illum m'għadniex noffru sakrifiċċji tal-bejjem fit-tempju. Qed tifhem. Dak kien biss dell tas-sakrifiċċju wieħed u reali illi hawnhekk jgħidilna bir-rieda ta' Ġesu aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Darba għal dejjem. Ħarsu lura u ngħidu hemmhekk hija s-soluzzjoni. Hemmhekk huwa r-rimedju ta' Alla għad-dnub tagħna. Ġesu kemm il-darba matul ħajtu tkellem dwar il-sens ta' missjoni tiegħu. Kien jaf għax ġie u kien jaf x'kellu jagħmel. Darba fi Ġwanni 6 infatti jgħidilna li jiena nżilt mis-sema mhux sabiex nagħmel ir-rieda tiegħi. Iżda r-rieda ta' minn batni. U din hija r-rieda ta' minn batni. Illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu, imma se nqajmu fl-aħħar jum. Ġesu Alla lil Ġesu mill-eternità ta' għadd ta' nies. Mill-umanità kollha. Ta' għadd ta' nies. U għallu dawn huma tiegħek. Per titmut għan-nom tagħhom. U Ġesu kien lest li jagħmilha. Kull ma tan il-missier ma nitlef xejn minnu. Il-fidwa ta' Ġesu kemm hija suċċess? 100%. 100%. Dawk kollha li Alla rridhom ikunu salvati attwalment se jkunu salvati. Għax din hija r-rieda ta' missieri li kull min jara li ben u jemmen fih ikollu l-ħajja eterna u jien innifsi se nqajmu fl-aħħar. Għalhekk jien llum ngħidilkom u nappellalkom ħarsu lejn Ġesu għax hu biss it-tama tal-bnedmin. U biss it-tama tiegħek. Bl-ubbidjenza tiegħu. Il-volontà tal-missier kienet iva u di forsi tkun xokkanti għal xi semmija. Imma kienet ir-rieda tal-Alla illi l-Ġesu, il-maħbub tiegħu, jisħu u joqtlu. Naf illi tista' tinstema' xokkanti, però isimgħu il-profeta Eżajja għal darba oħra. Fejn jgħid illi Jaħwe Alla ġifieri oġbu jisħu u jmardu u wara li jagħti ħajtu bħala sakrifiċċju għad-dnub jara n-nisel tiegħu. Ġif mhux biss ħajmut imma se jirxoxta. Se jelef il-mewt lix-xitan, id-dnub. Jara n-nisel tiegħu u jtawwal il-jiem tiegħu u dak li joġob lil mulej ikollu r-risq fidu u jara l-frott ta' tbatijiet ta' ruħu. Hawnhekk qegħdin naraw fil-Getsemani d-tbatijiet ta' ruħu minn xi x'inhu għaddej dieqa tremenda il qabditu. Però jara d-tbatijiet ta' ruħu u jissodisfa ruħu. Bil-għarfa tiegħu il-qaddej tiegħi il-ġust jiġġustifika lil ħafna. Jiġġustifika lili, jiġġustifika l dawk kollha li jirkorru għandu u jgħidu l-mulej kollha kien minni. Jien fallut. Mint kapaċi taddafni, int kapaċi tiġġustifikani. Iva, hawnhekk jgħidilna illi Alla jiġġustifika lil ħafna għax hu jitabba bid-dnubietom.
Għalhekk Alla kapaċi jaffrinna. Għax Ġesu tabba bil-ħtijiet tagħna. Ġesu sara mal-missier fit-talba tiegħu għal darba, darbtejn, tlieta. Il-missier semgħu għaxu għallu jekk hu possibbli warra bdiet tazza minni. Il-missier semgħu bil-mod tiegħu. Bil-mod tiegħu. Il għaliex fl-ittra lill-Ebrej naqraw f'kapitlu 5 vers 7. Fil-jiem tal-aħmu Ġesu, ġi meta kien fostna fuq l-art, offra petizzjonijiet kif ukoll suppliki. Bajat qawwi d-dmuħ hawnhekk qed tiddeskrivi l-Getsemani. Din x-xenarju. Meta kien illi beka għajat bil-qawwa il-dak li seta' jisalvaħ mill-mewt. U nstema minħabba r-referenza tiegħu. Nstema. Alla wieġeb it-talb tiegħu. Għad li kien iben tgħallem l-ubbidjenza mill-ħwejx li bata. U hekk kif kien perfezzjonat sar is-sors tas-salvazzjoni eterna dak kollu li jobduh. Kif semgħu Alla lil Ġesu? Billi għaddih mill-mewt u ħarġu trionfanti mill-qabar mat-tielet jum. Skont il-pjan etern tal-Xfiera. Il-għaliex hawnhekk fil-ġnien tal-Getsemani. Jekk nitlu fl-ispirtu ta' dil-istorja, bil-fors niftakru fil-ġnien ieħor. Il-ġnien tal-Eden. Il-ġnien tal-Eden, Eden xi tfisser? Eden tfisser pjaċir, għaxqa, lussu. Meta Alla ħlaq il-bniedem poġġi f'post ideali li kellu kollox u ma jonqsu xejn. U l-Getsemani għalqa mħawla bis-siġar taż-żebbuġ illi anke l-kelma Getsemani tfisser masra tal-inbit. Illi isem illi jixraq il għaliex Ġesu hawnhekk qisu kien qed jiġi magħsur. Qed jiġi magħsur. Is-sottomissjoni ta' Ġesu għar-rieda tal-missier tirrifersja l-insubordinazzjoni ta' Adam. B'Adam ġiet il-mewt u l-ħtija u l-kundanna. Bl-aħħar Adam, Ġesu Kristu, ġiet il-ħajja, il-ġustifikazzjoni u l-aċċettazzjoni quddiem Alla. Rumani 5 vers 19 jgħidilna għax bħalma permezz tad-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed. Il-ħafna kienu magħmulin bid-dembin. Hekk ukoll permezz tal-ubbidjenza tal-wieħed, Ġesu Kristu, il-ħafna se jkunu magħmulin ġusti. X'tama għandi biex jiena nkun magħdu ġust quddiem Alla u nsir ġust quddiem Alla tant li lqani permezz ta' Ġesu l-aħħar Adam. Dak li Adam ġab ir-rovina u diżastru sħiħ fid-dinja, Ġesu isewwieħ billi jirbaħ minn umanità mitlufa poplu partikolari għalih. U allura anke jekk kollna ngħidu meta tiffaċċja l-rieda tal-Alla illi hija sfidanti u forsi wkoll tkaxkxek. Itlob bil-qawwa, itlob biex tara fiċċedi ruħek. Iċċedi ruħek għar-rieda tal-missier. Faċli le, mhux faċli, ma kienx faċli għal Ġesu laqqas. Ma kienx faċli. Imma nistgħu ngħidu dan illi min il-ġusti li jsofru l-aktar fid-dinja huma l-ġusti li jgawdu l-Alla l-aktar fid-dinja li għad tiġi. Meta il-Popludi kien għaddej minn burraxka, il-Mulej kellimhom permezz ta' Ġeremija u għalhom jiena naf il-pjanijiet li għandi għalikom, ma pjanijiet ta' ġid, mhux ta' ħsara, biex nagħtikom futur u tama. Ma għalilhom dak id-diskors meta l-Lut kienu fl-eżilju, mkeċċija minn artom. Proverbi jgħidilna afta fil-Mulej b'qalbek kollha, tmilx fuq il-fema tiegħek. Tmilx fuq. Il-fema tagħna għandna l-intelligenza tagħna, per mhux biżżejjed. Rridu nħadmu moħħna u ovvjament. Imma mhijiex suffiċenti.
il-priorità tagħna hija għafda fil-mulej b'qalbek kollha. Allura f'nofs it-taqtija f'din is-serrija indeskrivibbli Campbell Morgan jgħidilna li Kristu qatt ma kien aktar sultan minn meta niżel għall-kub tiegħu u aċċetta r-rieda ta' missieru. Laqtitni din. Għax aħna dejjem is-sultan poġġuh fuq it-tron u kulħadd b'attenzjoni fuq. Imma Kristu qatt ma kien aktar sultan minn meta niżel għall-kub tiegħu u aċċetta r-rieda ta' missieru. Għax huwa sultan ġust. Huwa sultan ħanin. Huwa sultan mhux illi x'nista' niggwadanja jien, x'nista' nagħti. Tiftakruha il-dikjarazzjoni tiegħu ma ġejtx biex inservi, ma ġejtx biex inkun servut, ma biex inservi u biex nagħti ħajti bħala fidwa għal ħafna. Ma jistax jonqos illi hawnhekk f'din il-taqtija li Ġesu ġarrab fil-ġnien tal-Getsemani. Naraw il-Ġesu moti għat-talb, dedikat għat-talb. Fil-ferħ tiegħu kien jitlob, fin-niket tiegħu kien jitlob. Fil-ferħ tiegħu darba tant feraħ li għajat u qal o missier sit is-sema u l-art. Irrodlok ħajr tal-li inti ħbejt dawn il-ħwejjeġ mill-intelligenti u l-prudenti u kxiftom li trabi, ifa missier, għax hekk ġob lilek. Esprima il-lena, il-feliċità tiegħu f'ħalla. Li qed jara l-pjan tiegħu qiegħed jiżvolġi qudiemu stess. Imma anke fid-niket tiegħu. Kultant meta tolqotna sajjetta, meta inġarbu traċedja, hemmhekk hija l-punt fejn aħna x'ħan nagħmlu. Se nirrikorru lejn mulej jew se niddispraw. Ġesu huwa l-bniedem unikament perfett u huwa ppreżentat qudiemna bħala bniedem moti għat-talb. Marku wieħed jgħidilna illi ħareġ kmieni filgħodu qabel ma sebaħ u mar f'post imwarrab u qatt jitlob. Luqas ħansitra jgħidilna li darba minnhom qatta l-lejl kollu fit-talb il-Alla. Wow! Il-ħtieġa ta' Ġesu, il-bniedem Ġesu dipendenti fuq il-missier. Talb huwa indispensabbli għaliex kien magħmul bħall-aħwa f'kollox, kien magħmul bħalna. U bħala bniedem, kull bniedem għandu l-ħtieġa illi jiġri għand il-missier sabiex ikun milquh mfarraġ fi ħdanu. Litra l-Ebrej kapitlu 2 vers 17 jgħidilna li minħabba dan kien imissu jkun magħmul jixbaħ l-aħwa f'kollox. U din li rridu nisqu fuqha dalgħodu. Ġesu jixbaħna f'kollox. F'kollox. Jaf x'inhi l-batija? Jaf x'inhija sofferenza? Jaf x'inhu mart? Jaf x'inhu abbandun ta' ħbiebu? Magħmul jixbaħ l-aħwa f'kollox sabiex isir sommu saċerdot ħanin u fidil fil-ħwejjeġ li appartinu għal Alla. Huwa sommu saċerdot li jirrappreżentana quddiem Alla għax huwa kumpassjonali. Huwa kumpassjonali. Il-prova ta' dan ippropizja għad-nubiet tal-poplu. Għamel pattija għad-nubiet tagħna. Fil-qadi tiegħu bħala il-medjatur, l-uniku wieħed illi bih nistgħu nersqu li Alla u nkunu aċċertati li Alla se jilqana, it-talb jindika l-umiljazzjoni ġenwina tagħna. Ġesu umilja lilu nnifsu billi talab il-missier u għallu mhux kif irid jien, kif trid int, ħadd tkun magħmul l-rieda tiegħek. Ġesu umilja lilu nnifsu. U ftakru min hu Ġesu. U illi ma jsirx bħala xi ħaġa misruqa li jkun daqs Alla, għax difatti hu Alla. Imma battallu nnifsu u nstab fostna bħala qaddej, bħala il-sir. U billi nstab fostna bħala il-sir kienu bidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Bħala bniedem Ġesu ħass il-ġufija tiegħu, l-insuffiċenza tiegħu, allura ifa żamm dik il-relazzjoni ta' talb, ta' komunjoni ma' Alla l-missier. Fl-aħħar mill-aħħar naraw ukoll ir-riżoluzzjoni
ta' Ġesu is-Salvatur tagħna. Ir-riżoluzzjoni tiegħu billi iva għadda minn din it-taqtija, però imbagħad jgħidilna orqdu u strieħu aktar tard araw orbot is-sija u bin il-bniedem huwa tradut fid-der mid-dibin. Qumu, ejja morru. Kien lest li jidħol għalija. Kien lest jidħol għalija. Wara din l-agonija fit-talb, Ġesu ferm u deċiż minħabba fik. Deċiż li jbagħti biex Alla jinkurunak bit-tjieba tiegħu. Deċiż li jfaċċja il-ħruxija tal-kruċifissjoni, tal-flagellazzjoni, taż-żebblieħ, tar-radikolaġni biex inti tkun onorat quddiem Alla. Qumu ejja mmorru. Hawn ġej min qed jittradini. Il-determinazzjoni tiegħu turi l-impenn tiegħu li jwettaq il-missjoni redentiva mingħajr eżitazzjoni, mingħajr dubju. Bħalma darba meta marru saqsew il-Griegi għalih Ġesu kien imqalleb f'qalbu. U l-missi għallu x'naqbad nitolbok? Eħlissi minn dis-sija? Ma dis-sija ġejt. Għal dis-sija ġejt. Forsi rridu nibdew nistreċċjaw moħħna u narfu illi din il-ġrajja, it-twelid, il-ħajja perfetta, il-passjoni u l-mewt, id-difna u l-qawmien ta' Ġesu Kristu u tluħ lura tiegħu fis-sema. Mhijiex sempliċi ġrajja. Din ħajjitna. Alexander McLaren jgħid nemmnu illi l-istorja tad-dinja hija biss l-istorja tal-influenza ta' Kristu u illi iċ-ċentru tal-univers kollu huwa s-salib tal-Kalvarju. Naqbel miegħu perfettament. Iċ-ċentru tal-univers kollu huwa s-salib tal-Kalvarju. Altrimenti din id-dinja hija bla sens, hija assurda. Ġesu jagħti sinifikat. Mhux bis-sinifikat, imma attwalment illi għamilna kwalifikati biex nidru quddiem Alla bla tixlija, bla difett u bla xejn minn dan. Bħala dixxiplu ta' Ġesu ilqa l-istedina l-obbedjenza. Ġesu obda anke meta swielu, obda. Afda illi Alla jagħtik il-qawwa u jsaħħek biex twettaq il-għanijiet tiegħu. Jista' jkunu għanijiet għoljien iva u tista' tgħaddi minn ċertu biżgħat u ansjetà biex tgħidilna itfgħu l-hemm jew l-inkwiet tagħkom fuqu għax hu jieħu ħsiebkom. Din hija l-istedina li il-mulej qiegħed waslilna llum illi bħala Apostlu Pawl nkunu kapaċi ngħidu kollox. Nista' nagħmel permezz ta' dak illi jagħtini l-qawwa. Ġesu li għadda minn dik it-taqtija fil-ġnien tal-Getsemani jagħtina l-qawwa biex aħna wkoll ngħaddu minnha. Meta tiffaċċja il-mumenti personali tiegħek tal-Getsemani ħanajdu hekk. Dik il-perjodu deċiżiv u kritiku segwi l-eżempju ta' Kristu. Għamel bħalu. Inti dixxiplu ġifieri student tikkupjah, timitaħ, tagħmel bħalu għax taf li hija l-aħjar mogħdija. X'inhi l-mogħdija? 3 affarijiet. Itlob bil-ħerqa, issottometti ruħek għall-volontà ta' Alla, bl-umiltà, imbagħad qum u b'determinazzjoni wettaq ir-rieda li Alla jriedek tagħmel. Amen.